Għal-Jum Internazzjonali għal-ħiliet taż-żgħażagħ, id-Direttorat tal-Kura Alternattiva organizzaw workshops interattivi għal-żgħażagħ li l-ħajja ma kienitx faċli għalihom fil-qafas tat-tagħlim varjazzjoni li tikkumplementa l-aspetti varji tal-iżvilupp tagħhom. Il-workshops kienu maqsumin fi tlieta: drum circle, espressjoni artistika u workshop tal-fotografija. Mitchell Camilleri li ħaħsib is-sessjonijiet tal-fotografija qal li issa qed jaħdem bħala fotografu full-time grazzi għall-esperjenza li kellu f'dawn il-workshops. L-ewwel esperjenza tiegħi fil-fotografija kienet meta l-FSWS kienu għamlu workshop San Pawl l-Awra. L-Awra dak iż-żmien tlaqt minn punt ta' fejn kont qisni dak iż-żagħżugħ li qed nirċievi dit tip ta' edukazzjoni u l-ħin tan-nies li kienu jagħmlu workshop għal fatt li issa qiegħed nagħti workshop jien hawnhekk, full circle ħafna, moment sabiħ. Lara Mikallef illi taħdem maż-żgħażagħ spjegat it-tliet aspetti tal-workshops. Li qegħdin nagħmlu maż-żgħażagħ kollha minn qabel għamilna pitturi bil-pencil bażikament, outline għamilna. Gruppi ħajjiġu għandhom tnejn minnhom u ħajjagħmlu the paint. Il-kulur. U hija attività importanti ħafna żgħażagħ għax l-arti kif tafu tgħin biex tikkalmak. Issa ta' drum circle hija ftit iktar differenti minn tal-arti, fil-verità kompletament differenti. Ħanidħlu f'grupp ħafna iktar storbjus u dak hu l-punt ta' drum circle. Mbagħad l-aħħar ħaġa għandna wkoll attività ta' fotografija qegħdin nużaw il-mobiles tagħhom. U bażikament minn din il-workshop qegħdin ngħidulhom kif jistgħu jużaw il-mobiles tagħhom biex jieħdu ritratti ftit iktar żviluppati. Il-manager fih dan il-Youth Service Malta, Martin Ketkuti, qal li grazzi għal workshops bħal dawn iż-żgħażagħ jemmnu iktar fihom infushom, jitalmu jikkollaboraw u jkollhom spazju sigur fejn jesprimu ruhom b'ħiliet ġodda.